Intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jisselmilkom u jilqakom għal 31 program mis-sensiela l-intervista. Illejla ser inkomplu l-programmi ta' introduzzjoni għal kampjonati prinċipali il-network ta' Antonello Sports Blog ser joffrilkom matul dan l-istaġun 2021-2022. Illejla, live mill-studio stana fraħal ġdid ser nkunu din nitkellmu dwar is-Serje A li ser tibda nhar is-Sibt li ġej. Kif qegħdin taraw miegħi fuq il-panel illejla għandna 3 mistiedna oħra li huma il-President tal-Milan Club Malta Daniel Buġeja li jinsab fin-naħa t'isfel fuq ix-xelluk. Għandna fuq il-naħa ta' fuq il-lemin ħdejja lil Marlon Merċija il-President tal-Juventus Official Fan Club Gozo, kif ukoll għandna lill-ġurnalist ta' Public Broadcasting Services Dr. Kenneth Vella illi qiegħed ukoll magħna l-programm tal-lejla. Nirringrazzjaw it-3 mistednin illi oġobhom il-lejla jattendu għal dan il-programm. Infakkarkom ukoll illi intom il-telespettaturi li din segwu dan il-programm tistgħu tħallu d-domandi tagħkom lill-mistednin tagħna billi tħallu l-kummenti wkoll fejn għaw l-ispazju li minnu għedin intukom ix-xandira tagħna tal-lejla. Għaldaqstant nibdew minnu fih bid-domandi u l-diskussjoni tagħna. Kenneth, nilqak fil-programm l-intervista, merħba. L-ewwel nett kif inti? Kenneth, naħseb trid tixel il-mikrofon għaliex m'intix qed tinstema'. Mux ħażin, Antonello, l-komplement tas-serata tajba lilek, lill-mistidna li għandna wkoll magħna l-Daniel, il-Marlon u anke lil daw kollha illi qed issegwuna. Grazzi wkoll għal darb'oħra tal-istedina. Illum qegħdin narawk f'libsa differenti, s-soltu narawk bħala kummentatur tat-tiġrijiet ta' żwiemel. Illum se nkun qed insaqsuk xi ftit domandi fuq it-tim li żżomm inti li huwa t-tim ta' Champions Inter. Matul dan is-sajf rajna diversi bidliet fil-kamp ta' Champions Taljani, hekk kif telqu 3 pilastri tal-Scudetto tal-istaġun li għadda, l-coach Antonio Conte, il-laterali Ashraf Hakimi u l-attakkant Romelu Lukaku, u minflokhom ġew dan is-sinjur qegħdin taraw inkwadrat fil-grafika Simone Inzaghi, il-coach, ġi il-midfielder offensiv Hakan Çalhanoğlu li qasam id-Duomo minn Milan għal-Inter, l-offensiv, anzi, il-laterali Denzel Dumfries wara Ewropew pożittiv li kellu mal-Olanda, kif ukoll l-attakkant espert Edin Dzeko li ġie minant Roma. Taħseb li Inzaghi għandu biżżejjed biex jaħdem u jipprova jiddefendi it-titlu mirbuħ fl-istaġun li għadda Kenneth? Naħseb li ħajkun kompitu kemm xejn diffiċli. Ikolli ngħid illi opinjoni tiegħi dejjem personali jiena kif taf inti il-futbol insegwih ukoll barra li nosservah imma nsegwih iktar bħala spettatur milli nikkummentah, però ma nistax ngħid illi bħala partitarju ta' Inter ma nħossniex diżappuntat bil-mod kif it-tim ukoll qed ikun amministrat speċjalment f'dawn l-aħħar xhur. Minn dik l-euforija kollha illi il-partitarji interisti għaddew minna wara r-reb tal-kampjonat, minn dik l-euforija kollha illi għaddew fl-aħħar snin fejn kulħadd kienet jistenna illi Suning illi ħadu wkoll it-tmexxija tal-klabb wara tista' tgħid diversi snin fejn Inter kellhom ukoll presidenti illi ħallew impatt kbir bħal Moratti, bħal Pellegrini fil-passat. Ħafna kienu qed jaħsbu li se jkun hemm xi rimonta kbira fis-sens li t-tim ta' Inter se jkun xi tim li jibqa' jiddomina matul is-snin mhux biss
mill-lat domestiku u anke mill-lat internazzjonali. Forsi l-investiment li sar mid-dirigenti ta' Inter matul l-aħħar snin kif attinti bi players bħal Lukaku, b'coach li qed ikun affidabbli bħal Antonio Conte, Beppe Marotta li wkoll nafu kemm huwa wkoll dirigent ta' ċertu stoffa, issa f'daqqa waħda wara dak is-suċċess kollu, tim li wkoll kien qiegħed jissemma li flimkien ma' klabb oħra mill-Italja bħal kif għandna l-mistiedna tal-lejla kien se jkun xi wieħed minn dawk li se jistabbilixxi il-famuż Super League ukoll Ewropew, f'daqqa waħda jispiċċa f'dan l-istat fl-opinjoni tiegħi, ibih ġojelli kbar bħal Romelu Lukaku, bħal players oħrajn, jakkwista players, mhux qed ngħid li ma kwistax, però naħseb illi l-fatt li ċertu players tneħħew mid-diriġenza ta' Inter, il-fatt li Antonio Conte kif nafu wkoll fil-bidu tas-sajf meta beda jitlob li jkollu wkoll players ta' stoffa reinforced qawwi li jkun jista' jiċċallinġa wkoll anki għal kompetizzjonijiet ewlenin bħal UEFA Champions League u mbagħad f'daqqa waħda jispiċċa li l-aħjar players jitilqu biex jinġabru l-flus ħalli t-tim ikun jista' jkompli jiffunzjona u jopera, ma naħsibx fl-opinjoni tiegħi jalla nerġa' ngħid bħala partitarju interist jalla li nkun żbaljat u żbaljat f'dak li qed ngħid, però ma naħsibx illi huma dawn indikazzjonijiet fl-opinjoni tiegħi li huma tajbin. Semmejt il-Edin Dzeko, per eżempju, Edin Dzeko huwa plejer tajjeb, però l-Inter għadu attenti wkoll li l-plejers li akkwistaw sa issa Antonelli jkunu plejers li jew ġew bil-kuntratt ħaj jispiċċalhom jew spiċċalhom jew inkella ma kienu se jiġu jiswew xi ammonti kbar ta' flus illi hemmhekk ukoll tara in-nuqqas anki forsi ta' investiment il wieħed kien qiegħed jissorprendi ruħu b'dan il-mod. U qed irid jgħid ukoll illi nerġa' ngħid jalla dak li qed ngħid jien huwa kollu żbaljat għax bħala partitarju interist dak li nixtieq il-tim ta' Inter nara kompetittiv kemm fil-livell lokali dak li huwa kampjonat Taljani ma anke fil-livell internazzjonali. Però naħseb li ħajkun hemm bżonn aktar żmien illi naraw pereżempju li nsibu plejer illi jilħaq il-livell u jagħti dik iċ-ċertu garanzija bħal kif ta' Romelu Lukaku anki matul dan l-istaġun. Wieħed jittama l-affarijiet jitranġaw. Jiena nibqa' ngħid li forsi l-qudiem ukoll ikollna anki ċans inkomplu nilaboraw iżjed. Sfortunatament fl-opinjoni tiegħi l-investiment ta' barranin, dirigenti barranin, amministraturi u nkella sidien ta' klabs li rajna diħlin fil-kampjonat Taljan huma ftit differenti minn dak li rajna fl-aħħar snin fil-kampjonat Ingliż. Ħannu raspont mill-qed tgħid immorru għad-domanda li jmiss. Mill-istajt nifhem jiżel għandek pożizzjoni favorevoli lejn l-operat ta' sidien Suning. Biss min taħseb li verament qed ikollu l-aħħar kelma fis-suq ta' trasferimenti. Suning li qegħdin jippruvaw iġibu kemm jistgħu flus, jew inkella id-direttore Beppe Marotta li min-naħa tiegħu qiegħed jipprova jibni tim kompetittiv biex ħanejdu hekk l-Inter jibqgħu ma ta' quddiem. Poġġejt il-kelma eżatt kif kellek tpoġġija Antonello proset. Jiena sebbej dawn it-tnejn li semmejt ħaġa li taqgħadhom it-tnejn flimkien li hija l-flus. U jien naħseb li l-flus qed jiddeterminaw anki l-mod kif qed isiru l-affarijiet. Beppe Marotta ovvjament naħseb li tawh il-kompitu li jrid jażel plejers ta' kwalità fil-limitazzjonijiet finanzjarji possibbli. Suning min-naħa tagħhom għadhom jaraw li l-klabb ta' Inter differenti mill kif kienu jarawh presidenti oħrajn fil-passat, għadhom qed jarawh li mhux biss hemm il-passjoni fit-tim li inti tkun xi ħaġa tim li tħobbu jkollok passjoni lejh, imma qegħdin jarawha bħala b'mod kummerċjali. U aħna nafu li il-futbol mhux biss il-kummerċ huwa wkoll il-passjoni wkoll. U jekk tajt li naħseb li t-tnejn li huma għandhom
dik in-naqra opinjoni għandhom dak is-sej kif se jaħdlu inti wkoll ta' kif jiddeċiedu, però kollox huwa fil-limitazzjoni tal-flus. U konferma ta' dan, fl-opinjoni tiegħi huwa it-tluq ta' Antonio Conte nerġa' ngħid. Jiġifieri Antonio Conte żgur li ma telaqx għax ma kienx hemm nuqqas ta' ftehim personali ma' Marotta jew mad-diriġenti. Antonio Conte telaq għax irid skwadra b'saħħitha, però skwadra b'saħħitha tiddependi mill-flus. U jekk inti m'għandekx flus x'tom fuq, mhux se jkollok skwadra b'saħħitha. Issa nerġa' ngħid, jista' jkun li kollha kemm aħna jew jiena li qasin żbaljat. Imma nerġa' niġi għall-punt li semmejt qabel Antonello, jiena nara differenza bejn is-sidin barranin li rajna fil-futbol Ingliż speċjalment u f'dak qed naraw fil-futbol Taljan. Jiġifieri mhux biss l-Inter, ma anke il-Milan pereżempju, ma nafx forsi il-kollega tagħna Daniel jilabora ukoll, però anke il-Milan, id-diriġenza Milanista, is-sidin Milanisti tal-lum, żgur li m'għandhomx il-passjoni li kellu Silvio Berlusconi meta kien imexxi bħala amministrazzjoni hu. Insemmu Roma pereżempju, l-investiment Amerikan ismajna fit-tim ta' Roma, fil-klabb ta' Roma. Ilhom jgħidu li ħajibnu stadium għal dawn l-aħħar 10 snin jekk mhux iżjed. Minn daqshekk anke l-Inter ilhom jgħidu hekk, imma l-Kunsill ta' Milan ma jridx iċedi u l-iktar li qed jagħti huwa San Siro nofs bin-nofs. Ma nafx, però naħseb anke kitihom l-art illum bis-sitwazzjoni li jinsabu fiha. Ma nafx kemm se jkunu lesti Antonello li l-Inter jibnu stadium ġdid. Fil-fatt l-Inter u l-Milan tnejn li huma jinsabu għal-beħ skont artiklu li rajt ukoll fuq il-Sole 24 Ore, ġurnal prominenti tal-finanza Taljan matul din il-ġimgħa. Daniel, ħalli anke ndaħħal naqra lilek fid-diskussjoni. Qabel xejn, tikkonferma li anke l-Milan qegħdin għal-beħ? Il-Milan ilhom għal-beħ minn mindu ħadhom Elliot. Jiġifieri Elliot huwa grupp ta' investiment, speċi ta' bank biex niftehmu kbir, u Milan dejjem qegħdin għal-beħ. Però Elliot qabel ma jbigħu l-Milan iridu jġibu l-Milan finanzjarament soda. Jiġifieri jekk tara l-aħħar sena l-Milan naqsu il-dejn l-ispejjeż li tħoġu b'xi 150 miljun. Jien naħseb biex inkompli naqżar kollega Kenneth li l-Inter għamlu żball li jridu jirbħu mill-ewwel. Il-Milan qed jixxu plejers jew jġibu plejers li dawn fi żmien 3 snin jista' jirdoppja jitripla l-valur tagħhom jew ikunu plejers ta' ċertu livell. Jista' jmissjalek weħlhom mal-ewwel. La qed insemmu l-akkwisti ta' Milan qabel xejn ngħidlek grazzi tal ukoll aċċettajt bħala Milan Club Malta li tattendu dan il-programm. Is-sena l-oħra spiċċajtu t-tieni biss din is-sena fis-sajf tliftu lil Çalhanoğlu u fuq kollox il-Gigio Donnarumma li mar mal-Paris Saint-Germain biss min-naħa l-oħra akkwistajtu plejers bħal Mike Maignan u Alessandro Florenzi il qegħdin naraw fuq il-grafika. Taħseb illi bl-akkwisti ta' dawn il-plejers ser jirmexxilkom issaħħu l-iskwadra? Mela, il-Milan ta' Capello, il-Milan ta' Sacchi, qatt ma kellhom goler, b'rispett kollu lej Rossi, Galli, eċetera, eċetera, livell ta' Donnarumma. U naħseb kulħadd jiftakar x'kienu għamlu. Ġifieri li titlef il-Donnarumma dejjem ħażin, li titlef l-aqwa goler preżenti dejjem ħażin. Però il-timi il-kbar ma jibnewx fuq il-goler kbir, jibnew fuq it-tim. Naħseb Magnan li l-lobbis li nista' Franza jekk jibqa' jipperformi il-ieħor jispiċċa titolar huwa goler ta' ċertu livell, ovvjament it-target għal fil-Italjan. Ovvjament id-Donnarumma ħossu għandna replacement tajjeb għalih. Fejn jidħol Çalhanoğlu da huwa plejer ngħidu hekk li dejjem lab il-bordati. Il-season l-għadda għamel season tajjeb ta' kienu 3 snin xi ħaġa jekk ma jagħmel season sewwa. Jekk
forsi kien issegwa xi ftit friendlies anka fil-friendlies mal-Inter mhux qed jagħmel xi affarijiet bar. Apparti Florenti, forsi xi ħaġa li mhux kulħadd ittetika. Inti Milan akkwistaw il-Tomori mill-bidu tas-season, niftakru s-sena l-oħra ma kienx hemm mill-bidu tas-season. Għandek il-replacement ta' Theo Hernandez li issa ma kienx hemm jew kellha kien hemm Dalot li ma kienx jilgħab fil-pożizzjoni tiegħu. Għandek ir-replacement ta' Ibrahimovic joġro, ġifieri dawk huma kollha affarijiet ekstra. Kif semmejta jekk inti illum fl-aħħar minuti sigħat jikkonfermajna Florenti, jien li nista' ngħidlek minn hawnhekk ukoll li probabbilment bil-ġimgħa jikkonfermaw il-Bakayoko li xi ħaġa oħra kienet nieqsa sena oħra, bir-rispett kollu lejn Mejte, imma forsi l-livell huwa differenti, u naħseb fadal sadarx narawhom Milan, x'fadal plejer u tnejn oħra. Issemma Pellegrini, qed jissemma James Rodriguez, Isco, Vlahovic, naħseb jiena b'daw l-akkwisti l-iskwadra ħad issaħħaħ iktar, naħseb jiena. Issa ovvjament imbagħad l-obbiet jgħidu tagħhom imbagħad. Mela, domanda oħra nixtaq tinsaqsik fil-qosor. L-importanza ta' Zlatan Ibrahimovic fl-iskwadra tal-Milan ta' dis-sena, l-esperjenza tiegħu b'mod partikolari, issa li anke Milan ser tirritornaw fuq il-UEFA Champions League illi ser niddiskutu nserdilkom minn issa fi żjed dettall il-ġimgħa d-dieħla ftit minuti wara tmiem wara tluħ tal-Poloz. Mela, l-esperjenza ta' Ibrahimovic tista' dejjem, iktar mill-esperjenza huwa l-karattru li jiswa Ibrahimovic li huwa bniedem li iġalek tagħti iktar minn 100% tiegħek, però kif qed niġbor li għadna qabel. Ġiro bl-esperjenza ma' Franza, Florenti mal-Italja, fl-Ewropa, eċetera, eċetera. Manjan l-istess Manjan. Naħseb jiena ma' żgħażagħ prospettivi tajbin li hemm l-esperjenza Ibrahimovic f'imkien oħra nħarissu ħafna. Issa mbagħad li kif hemm ngħid jiddependi kollox fil-lob xidri. Sewa wisq, minn nħallu naqra Milan immorru satejn bil-karozza lejn il-punent immorru ġewwa Turin fejn issa nitkellmu naqra ma' Marlon. L-ewwel nett nirringrazzjak tal-li anki intu wkoll oġbok tattendi għall-programm tal-lejla. Għalkemm il-bażi ta' Juventus baqgħet l-istess, Massimiliano Allegri reġa' ritorna bħala coach ta' Juventus wara nuqqas ta' sentejn. Temmen li taħt it-tmexxija ta' Allegri Juventus tistgħu titqisu bħala l-favoriti għal rebħ tal-kampjonat? Insellem l-spettaturi u l-kollegi u grazzi tal-istedina. Allegri coach kif wera mal-Juventus u qabel mal-Milan, coach rebbieħ, coach tajjeb ta' stoffa. Il-Juventus ġejjin minn sentejn, alright, Rebħu League sentejn ilu taħt Sarri, però it-tim ma kienx kif kien is-snin ta' qabel. Sarri fl-opinjoni tiegħi ried midfielder li dejjem kellu l-Jorginho, ried u ma ġibgħulux. U l-logħba ta' Sarri ma setax tintlab, kellu l-Pjanic, ma Pjanic mhuwiex il-playmaker li huwa Jorginho li issa qed juri dejjem wera ta' jiġri man Napoli dejjem kien issa aktar u aktar ma' Chelsea u mal-Italja qed jibrilla għalija l-aqwa wieħed mill-aqwa playmakers li hawn. Is-sena l-oħra ma' Pirlo ifhimni naqsu ħafna li kien tajjeb naqsu ħafna l-età tal-players, x'is il-players kollha ta' 23 sena li jibdew mal-Juventus. Coach bla esperjenza li uriet matul l-istaġun, logħba tajba u erba' medjokri. Taħseb li kien gambil ta' Agnelli Pirlo? Kien gambil kien daru mal-ħajt. Le, jiena naħseb l-opinjoni tiegħi personali jifhimni. Jiena naħseb Pirlo kif ħajkun coach tal-Under 23
kif veru kien imħabbar tiġe u preżentat coach tal-Under 23. L-istaġun ta' Sarri spiċċa ħażin, kien hemm kellu xi disgwidi fejn nista' naħseb mad-diriġenza, ma' Paratici, ma' Nedved, u naħseb marru fuqu ħalli jifrankaw il-flus. Għax il-paga ta' Sarri hemm kienet għada, Pirlo xi 1.2 miljun kellu paga, jiġifieri paga kbira ma kellux. Ħadu ċans, plejer kien enormi kif kulħadd jaf li forsi jitrasmetti dak kollu fil-ground, però veru rebaħ il-Kopp Italja u Super Cup, ġabar fit l-istaġun u daħal fit-Champions League, però għalija jaf ikun coach B, però bejnu u bejn Allegri hemm differenza enormi, jifhem Allegri rebaħ it-tazzi kollha dawk it-tazzi kollha mal-Juventus fil-5 snin li jagħmel, qed tifhemu naħseb ikunu hemm dis-sena. L-iskwadra beqgħet kif kienet, naħseb l-esperjenza ta' Allegri ħad tagħmel differenza kbira. Kull ma neħħew huwa il-Demiral fejn naqbel ifhimni diriġenza Juventus dejjem kienu taħt Agnelli naqbel ma kienet il-presidenti barranin li jixtru l-klabb jixtru għal flus ifhimni u ma għamlux affarijiet. L-Juventus għandhom dik il-konsistenza dejjem kienu taħt l-Agnelli u naħseb ifhimni il-bażi beqgħet hemm u nisperaw li jimprovjaw fuq is-sena li għaddiet. Mela, għanna xiftit messaġġu wkoll li bdew deħlin Edim Vella li xtieq jawgura l-istaġun it-tajjeb lil kulħadd u xtaq jibgħat tislima speċjali lil Dr. Vella li kien wieħed mill-allima tiegħu fi żmien l-iskola sekondarja u anki nistgħu ngħidu wkoll kien wieħed mill-allima tiegħi wkoll. L-ispirtu Lasaljan jiddomina. Nistaw dejdu għek nsellem anki l-Alan jina, anzi l-Edim jina u koll. Alan Jomans jibatilna domanda tajba li nista ħanuħu around minant ħanuħu around fuqa minant il-mistednin jekk taħsbux il-level ta' serje naqas wara tluq ta' Lukaku u Donnarumma u l-fat li players ta' klassi mux qed jaslu. Alan qed jara s-serje bħal żmien ta' qabel li il-level naqqas. Però biex qabel ma nħalli l-mikrofonu fidejkom fil-qosra xanka wasalna għal break pubbliċitarju. Alright, Lukaku u Donnarumma telqu imma tfadal players ta' ċertu karizma, ċerta kalibru enormi minkejja li ta' avvanzata li għandhom bħal Zlatan Ibrahimovic u Cristiano Ronaldo mingħajr ma ninsew illi wara kollox dan huwa l-kampjonat ta' Champions tal-Ewropa. Ħalli nħun around fil-qosor mingħand il-panel ħajibdew Kenneth u Daniel. U mbagħad fil-każ naraw ndaħlux il-Marlon kamandi domanda l-Marlon fuq il-Juventus. Imma per semmew Lukaku u Donnarumma indaħħal id-dirett interessati. L-ewwel qed tislima wkoll il-Edim u lil dawk kollha li qed isegwuna, ħadd gost ukoll qed kuntatt magħna wkoll. Jekk naqas il-livell jew il-kwalità. Iva, għalkemm u nerġa' ngħid li kif qatt inti wkoll huwa l-kampjonat taċ-Champions Ewropej, però naħseb illi vera imnalla għad hemm players ta' ċertu livell illi għadhom jollu il-kampjonat Taljan. Però l-ismijiet il-kbar iva mhux qegħdin fil-kampjonat Taljan, qegħdin f'kampjonati oħrajn. U naħseb mit-tliet timijiet li hawn preżenti llum ukoll qed jiġu rappreżentati f'din diskussjoni. Juventus l-aktar illi fl-aħħar snin fl-opinjoni tiegħi ħadmu baqal. U dan kien rifless ukoll anki fil-kampjonati Ewropej u anki fid-deċiżjonijiet illi jieħdu wkoll minn żmien għal żmien.
Romelu Lukaku niftakru wkoll kien ġie l-Italja u anki f'dak iż-żmien meta ġie Lukaku l-Italja ma' Inter mhux għax Inter kienu akkwistaw xi stilla kbira ta' barra minn hawn bħal kif għamlu eżempju il-Juventus meta akkwistaw il-Cristiano Ronaldo jew bħalissa meta rajna il-Messi jitlaq minn Barcelona u ma' Paris Saint-Germain. Ġifieri Lukaku meta ġie l-Italja ma kienx fl-aqwa tal-prestazzjoni tiegħu fl-Ingilterra u Inter irnexxilhom jisirquh biex ġabuh fil-kampjonat Taljan, qisu kważi Lukaku reġa' trasforma ruħu professjonalment f'livell internazzjonali minn mindu wkoll mar l-Italja u kellu l-esperjenza ma' Inter. Jalla nerġa' ngħid il-kampjonat Taljan ikkompli jola fil-livell bil-ismijiet li qed issemmu u li qed naraw fil-kamp internazzjonali u fuq kollox anki kif qed tajt tajjeb inti Antonello jalla wkoll il-fatt illi it-tim nazzjonali Taljan rebaħ il-kampjonati Ewropej dak għandu jkun ukoll ta' stimolu kemm għall-klabs u anki għall-federazzjoni biex tkompli tolli il-kampjonat Taljan f'livell bħal kif kien lura fis-snin 80 u fis-snin 90 meta kien ikkonsidrat wieħed mill-ikbar jekk mhux l-akbar kampjonati fid-dinja. Dani, trid iżid xi ħaġa fuq l-Alkenet? Domanda lilkom ħanamel Antonello. Kif inqisu kampjonat tal-livell jew le? Għax hemm il-plejer, ġifieri Franza hemm kampjonat tal-livell għax il-PSG Jidher li għandna xi problemi. Galactico ir-raba li. Tista' terġa' tirrepeti d-domanda jekk jogħġbok? Tista' terġa' tirrepeti d-domanda? Tista' terġa' tirrepeti d-domanda? No, domanda żgħira, xi tqis? Mela le, qed tismani Antonello? Iva. Jidher hemm xi problemi. Qed tinstem is-simma. All right, mela. X'inhu qisu lill-kampjonat huwa ta' livell, kif qed nisu? Għax ikun hemm il-plejer, għax bħalissa Franza hemm iktar plejer ta' livell minn ġol Italja. Però l-Paris Saint-Germain qegħdin jilagħbu kważi ħana żarda ngħid waħedhom. M'għandhomx oppożizzjoni fil-fatt. Però l-Isra ma ħadux il-lig. Vera wkoll. Mhux huma ħadu il-lig. Ħadu il-lig. Ġifieri, ngħid jiena hija jekk inti jkollok il-plejer li qegħdin ġo Franza. Però fl-aħħar tal-istaġun mal-ewwel erba' fil-Champions League u Europa League ikollok minn 8 ikollok 5 Spanjoli, 2 Ingliżi u Ġermaniż għal ma kelma. X'tiswa? Jien naħseb l-unika mod biex inti tara l-livell tal-kampjonat li naqbel il-Taljan ma biex il-livell ta' qabel huwa biex tara timmiet li jaslu. Mhux il-plejer telaqx Lukaku jew ġi Lukaku, telaqx Donnarumma jew ġi Donnarumma. Jekk noqogħdu nqisu il-livell tal-kampjonat, Donnarumma ma il-livell inqas tal-kampjonat. Dan il-Franza meqjus wara Taljan fil-verità, issa kux għax wieħed jew għax nej, eċetera, eċetera. Ġifieri nemmel il-Taljan naqqas il-livell, mhux ftit, da waħħa ftit, imma mhux għax telqu Donnarumma u Lukaku, għax it-timijiet Taljani staġġinaw u hawnhekk ma fiex il-Milan m'għadhomx jaħsbu dik il-mentalità, staġġinaw bħalma kienu fil-snin 80-90. Nofqu nagħtu bħal nirfu xi ħaġa issa u l-futur ma narawx. Juventus meta bnew il-ground u għamlu il-J Hospital, il-J Hotel, eċetera, eċetera, forsi anke bis-saħħa ta' Calciopoli li spiċċaw Serie B, raw il-futur. Il-Milan raw bis-saħħa ta' qed jaraw il-futur. L-Inter għamlu l-żball li jridu jibħu istaċun bum. Ir-Roma bħalma semma kienet fil-bidu, provaw jaraw il-futur. Il-problema meta provaw jagħmlu ground ta' restaw xi 40 ruħ minħabba korruzzjoni u mafja u affarijiet hekk. Ġifieri, jekk it-timijiet Taljani mhux ħajjieħdu mhux l-eżempju tat-timijiet Ingliżi, għax it-timijiet Ingliżi huwa marketing differenti. Imma l-eżempju tal-Bayern Munich biex niftehmu, inti il-Bayern Munich huma strutturati li għandhom il-ground tagħhom kumpanija. Fil-fatt li kibru magħhom. Fil-fatt hemm grupp interista
ta' partitari tal-Inter li jridu jixxu l-klabb li qed iħarsu appuntu lejn dak il-modell, dak il-famuż Inter Spak ta' Carlo Cottarelli. Biss ser għandna wkoll il-ħin qiegħed jafas għal daqstant ser ikollna mmorru għal waqfa ta' riklami. Fit-tieni parti tal-programm għandna iżjed domandi mingħand il-segwaċi tagħna kif ukoll nitkellmu ftit fuq it-timijiet l-oħra li mistennija jkunu bħala protagonisti fis-serje A il-ġdida. Dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. L-istaġun tal-futbol reġa' magħna u dan ifisser li l-logħba popolari FIFA 22 waslet biex terġa' toħroġ. Kun minn ta' quddiem biex takkwista l-logħba uffiċjali tal-futbol għal PlayStation, Xbox jew Switch u ħalli l-ordni tiegħek ma' Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa logħob u aċċessorji tal-PlayStation, Xbox jew Switch. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista, l-programm ta' diskussjoni li kun nhar ta' 5 filgħaxija qiegħed jiġi mtella minn Antonello Sportsblog fejn qegħdin niddiskutu diversi argumenti fosthom illum qed nitkellmu fuq is-Serje A 2021-22 illi ser tibda nhar is-Sibt li ġej. Il-mistednin li għandna llejla huma Dr. Kenneth Vella, ġurnalista Public Broadcasting Services, il-President tal-Milan Club Malta Daniel Buġejja u l-President tal-Juventus Club Gozo Marlon Merċieqa. Nfakkarkom ukoll illi għada kemm intemmet logħba mill-UEFA Europa Conference League li tinvolvi tim Taljan Roma li rebħu 2-1 kontra Trabzonspor l-ewwel leg tal-kwalifikazzjoni għal Conference League. Lorenzo Pellegrini jiftaħ l-iskora Roma fil-55 minuta. Shomurodov jirdoppja l-iskor fil-81 minuta u Cornelius iġib id-draw għal Trabzonspor fl-64 minuta. Għanna issa domanda għal Marlon minant Mark Xkembri fejn l-għunet insellam il-Mark u kol nirringrazzjaħ ta' lajnuna li għati minn wara l-kwinti għal biex jitlaw kol dan il-program. Mark għat jistaqsijek taħsbux li Juventus id-dajfu meta tqis li telaq Buffon minn kelli ma kienx titolari iżda xorta waħda kellu influenza kbira fid-dressing room. Barra minn hekk Mark qed iqajjem ukoll punt li telaq Demiral, Chiellini nafu li ma jiflaħx il-lob kollu u rabu difensur ċentrali se jkun Rugani. Tħares lejn in-naħa xellugija tad-difiża, taħseb li Aleksandru għandu sostitut Denju għalih? Marlon. Mela, insellem il-Mark. Fuq il-kwistjoni ta' Buffon veru Marlon, naħseb li terġa' tixtieq il-mikrofonu. Hemm players oħra importanti għandek il-Bonucci, għandek il-Chiellini, l-istess Chiellini. Delikt, eżatt. Issa, Delikt forsi jifhemni għadu mhuwiex dak l-influenza kbira fid-dressing room qed nitkellem flok Buffon li kien jaqqat it-tim. Ifhimni għal dak ix-xogħol irritorna wkoll Simone Padoin dis-sena li kien importanti ħafna fi żmien u fid-dressing room. Issa mistoqsija oħra fuq Demiral, veru li floku hemm Rugani li hu mhix affidabbli daqs Demiral, però tinsix li Demiral l-uniku plejer li telaq u għaxriet postu
regolari mal-11 li Juventus ifimni mhux se jiggarantawlu żgur. Però ma ninsewx ukoll li bħala central backs għal ġiex postijiet għandek il-Bonucci, għandek il-Delict, għandek il-Chiellini meta jkun fit li naħseb ħajibżaw għalih ħajkun tajjeb. Għandek l-Alexandro Cabaci jilaba s-sena xi darbit laba tajjeb. Danilo bida l-istaġun hemmhekk kien tajjeb ħafna wkoll. Ġifieri naħseb hemmhekk ħajkunu l-Juventus covered. Flok Alexandro, ifimni, l-istess bħala riserv ta' Alexandro li naqqas ħafna Alexandro stess. Hemm Pellegrini li għalija kull rispett mhuwiex plejer għadu ma għamilx il-qabża li jkun plejer ta' Juventus. Imma għandek il-Deċilio jilab il-ġiex naħat u affidabli fuq il-ġiex naħat. Danilo l-istess jilab fuq il-ġiex naħat u affidabli il-ġiex naħat. Jiġifieri naħseb fuq wara xorta covered il-Juventus. Tifhem għandek il-midfield żiedu lill-Locatelli dis-sena li naħseb ħajkun. Taħseb li se jsolvi dik il-ħofra li kellkom f'nofs il-ground? Jien naħseb ħajkun akkwist tajjeb. Jiena xorta nemmen li mhuwiex il-playmaker li għandhom bżonn. Jien naħseb il-playmaker li għandhom bżonn għadu mhux. Jien naħseb ġabu lil Arthur, imma ma tantx għadu daħal fis-sistema. Nisperaw li forsi ma Allegri jaqbad aktar. Tiġe sar żball għali ma nafx xi kultant nitħaq ifhimni jagħmel sajf sħiħ off ma kellux futbol u jiġi operat malli jibda l-istaġun, malli jibda l-pre-season. Ħadu ċans li ħajgħaddilu waħdu jien ma nafx, jiġifieri u spiċċa operaw għandek tliet xhur barra. Jiġifieri naħseb bħala playmaker ħajibda Locatelli. Qed tifhem jiġifieri u qed jipprova Ramsey ukoll, però ma naħsibx. Jiena naħseb li xorta għadhom il-Juventus jippruvaw iġibu lil Pjanic, imma biex jiġi Pjanic irid jitlaq Ramsey. Qed tifhem li huwa dejjem plejer imwaġġa. Imma il-plejers li jiġu b'xejn jiġu koljin għax veru ġeb xejn 7 miljuni paga u 7 miljuni paga ma jgħodulek ħadd. L-ħisali kif jgħid il-Malti. Eżatt. Mela qabel ma nkomplu ukoll daħalli xi messaġġi nitlob skużek forsi waqt ir-reklami jidher li kien hemm xi problemi tekniċi fuq il-mics li ma kinux qegħdin mitfin kif suppost infakkukom dan huwa programm live ċertu affarijiet ta' streaming għaddet nitgħallimhom jiġifieri niskuża ruħi magħkom issa kif ukoll mal-sponsors Beauty Wisdom Game Breaker u Lily's Health and Beauty li nħeġġeġkom li tużaw il-prodotti tagħhom u ukoll tkun qegħdin tgħinu direttament lilna. Ovvjament dan huwa programm live affarijiet li jiġru u kif għadni kemm qed ukoll ċertu affarijiet ta' streaming qegħdin nitalmuhom as we go along. Marlon, d-darba ħanibqa' miegħek għaliex nixtieq inkellmek fuq l-Atalanta tim li naħseb ma nafx kellek xi ċans taraħ fil-friendly li kellkom nhar is-Sibt li għadda. Taħseb illi huma lesti biex verament jisfidaw dis-sena meta tqis illi ġabu lil Gollini, anzi ġabu lil Musso minn Udinese minn flok il-gowler Gollini u akkwistaw minn għandkom lil Demiral b'self u neħew lil Romero iż-żewġ plejers li semmejt telqu Gollini u Romero direzzjoni Tottenham. Mela l-Atalanta għalija kif ngħidu bit-Taljan huwa tim inkompjuto dejjem għalija personali bit-tim li għandhom bil-logħob li jilagħbu. Ilhom ma jirbħu tazza laqas sempliċi Koppa Italja, ilhom ma jirbħu tazza minn Stromberg. Le, jiena ħammurlek lura mill-1900 minn ser żbaljat 61. Naħseb ma Stromberg rebħu meta kellhom il-Stromberg Lejti sħadu Koppa Italja u laqas tilfu l-final. Deka kienu tilfu l-finali ma' Napoli li kienu rabħu l-kampjonat 86-87 u mbagħad kienu marru jilabu huma fit-tazza tazza fejn minn tim li dak iż-żmien kien serja bi tajjeb ngħidu kważi rebħu għaliex waslu s-semifinali u nqalgħu mar-rebbieħa eventwali li kienu l-Malin. Jiena naħseb
bil-plejers u bl-iskwadra li għandhom l-Atalanta. Nistanna aktar minnhom bravissimi fuq il-market għalija jaħdmu tajjeb ħafna. Finanzi sodi, coach tajjeb, players tajbin, ifimni, dejjem hemm ikunu, però jisow l-aħħar pass ma jagħmlu qatt li jirbħu t-tazza. Qed tifhem, issa tittara xem Zapata msemmi għal mal-Inter ukoll. Zapata li tajjeb ngħidu li għandu xar barra minħabba li weġġa propju l-bira. Eżatt, però għalija Zapata huwa plejer importanti ħafna kif kien u jagħmel l-istess xogħol Lukaku mal-Inter. Qed tifhem jiġifieri għalija jekk jitlaq Zapata ma jaqlewx xi ħadd is-soltu l-Atalanta u jiġi stilla. Is-soltu ibatu minn ajru. Però naħseb xorta jkunu hemm mal-ewwel 4-5 postijiet l-Atalanta. Kienet, nitkellmu issa fuq żewġ coaches li tafhom sew inti, wieħed minnhom għadu kemm kellu l-ewwel logħba tiegħu mat-tim il-ġdid tiegħu ftit tal-ħin ilu. Luciano Spalletti, illi qegħdin taraw fil-grafika fuq ix-xelluk, u Jose Mourinho illi qed taraw fuq il-lemin. Spalletti jibda avventura ġdida ma' Napoli, Mourinho se jirritorna fis-Serje A ma' Roma. Sa fejn taħseb illi dawn iż-żewġ coaches jistgħu jaslu matul dan il-kampjonat? Huma żewġ coaches bravissimi, Antonello, ta' esperjenza vasta, ovvjament fl-aħħar snin forsi ma kellhomx is-suċċessi li xtaqu anki huma personalment, però naħseb li tnejn li huma għandhom dik l-esperjenza li jkomplu wkoll jarrikkixxu xi ftit il-kampjonat Taljan. B'differenza forsi wkoll mis-snin li għaddew, din id-darba Jose Mourinho se jkun qed imexxi it-tim ta' Roma illi għalkemm fuq il-karta dejjem isuh bħala tim li jisfida, però żgur li mhux se jkollu il-pressjoni li kien ikollu fil-passat ma' ċertu timijiet. L-istess Luciano Spalletti, naħseb Luciano Spalletti se jtuħ iċ-ċans ukoll min-naħa l-oħra id-diriġenza ta' Napoli illi ukoll ħajtuħ iċ-ċans ukoll li esperimenta. U kif għal Daniel qabel ukoll anki minn dak li smajna dan l-aħħar qisu Spalletti se jkun ukoll coach illi l-diriġenza ta' Napoli ħadd ċans jaħdem għal diversi snin biex qed jistennew xi suċċess immedjat. Ejja ma ninsewx illi Napoli kienet tilfu Champions League minn taħt ħalqhom is-sena l-oħra. Ekku. Imma anki jidher il-ġifieri meta tibda tisma' players li kienu qed jissemmew li forsi jinaqdu ma' Napoli u ma naqdux. Anki hemmhekk, jiġifieri De Laurentiis qed joqogħdu ferm attenti wkoll anki l-akkwisti illi qegħdin jagħmlu. M'hemmx dik il-pressjoni żejda ta' xi players kbar illi jridu jiġu akkwistati, insomma ukoll anki hemmhekk qed jinbena t-tim tal-futur. U kif semmejna aktar qabel ukoll, inti għamilt ċenn referenza għal Juventus u l-coach li kellhom qabel. Anki f'dawn iż-żewġ timijiet, kemm Roma u kemm Napoli, aktar milli kollox qed iħarsu lejn l-esperjenza milli lejn l-esperimentazzjoni, aktar qed iħarsu li jkollhom coaches li għandhom ċertu esperjenza illi fuqhom jistgħu jibnu l-futur, milli il-futur immedjat li jridu wkoll ċertu suċċessi. U wkoll marru fl-opinjoni tiegħi fuq timijiet, fuq coaches illi qed iħarsu anki għas-snin illi ġejjin. Mourinho wkoll qisu qed jibdel anki l-istrateġija tiegħu jew l-opinjoni tiegħu personali. Fejn qabel Jose Mourinho kien dejjem jippretendi illi jmur ma' tim li jixtrulu l-akkwisti li jixtieq, jixtrulu l-players li jixtieq biex ikun jista' jisfida. Din id-darba qed jaċċetta il-fatt kważi li l-futbol inbidel. Jew inkella il-profil tiegħu fl-opinjoni tiegħi jinbidel. M'għadux jidher Jose Mourinho the special one ta' 10 snin ilu, m'għadux dak il-coach straordinarju li issa
qisu għandu aktar saqajh mal-art u jippretendi li huwa fl-istess pożizzjoni bħal kif huma coaches oħrajn. Kurzita kienet, ħantik żewġ dati. Il-ħadd 21 ta' Novembru, Inter Napoli, u l-ħadd 24 ta' April, Inter Roma. Kif taħseb li se jintlaqgħu Spalletti u Mourinho mill-folla interista? Applawżi, tisfir, forsi lejn Mourinho? X'taħseb? Jien naħseb li t-tnejn se jiġu rispettati fil-limitazzjonijiet tal-partit. Ovvjament, il-partitarji se jkunu akkaniti li jaraw li t-tim ta' Inter joħroġ rebbieħ, però ma naħsibx li il-partitarji interisti jistgħu jinsew il-suċċess illi kellhom it-tim ta' Inter ftit ta' snin ilu b'Jose Mourinho fit-tmexxija tat-tim u għas-suċċess li kien wassalhom ukoll wara assenza ta' diversi snin. L-istess Spalletti wkoll ma kellux is-suċċess li wieħed jistenna, imma fl-aħħar mill-aħħar anki meta kien telaq il-klabb kien hemm ukoll sezzjoni qawwija ta' partitarji ta' Inter illi kien iddispjaċihom u li kellhom u għadhom ukoll iħallsu lejn Spalletti bħala coach tajjeb illi għandu jkollu ċertu rispett. Jiġifieri ma naħsibx li ħan nistennew dak li bbujar dak it-tajjir illi wieħed forsi jaħseb għax dawn it-tnejn marru ma' tim ieħor u ħajkunu qed jisfidaw lil Inter daw fl-aħħar mill-aħħar huma żewġ coaches illi jekk telqu minn ma' Inter ma telqux għax realistikament xtaqu huma jitilqu minn ma' Inter imma ċirkustanzi tal-buda. Tajjeb wisq, Daniel, l-aħħar tim li xtaqt niddiskuti huwa t-tim ta' Lazio li ser ikunu mmexxija minn Maurizio Sarri. Temmen l-oppozittiv li juża l-ex Juventus u Napoli magħruf ukoll bħala Sarri Ball fl-Ingilterra jew il-Sarrizmo fl-Italja jista' iwassal il-Bianco Celesti almenu għal post fil-UEFA Champions League u domanda li għandi kemm taħseb li Ciro Immobile u Sergej Milinkovic Savic ser ikunu determinanti għal Lazio f'din il-logħba l-ġdida tal-coach tagħhom. Mela, naħseb Sarri dejjem jiggarantilek post jew ġlieda Champions League. Però Sarri l-tip tal-oppija huwa jekk tara kemm ma Napoli u kemm forsi ma Juventus mal-Unità jgħid aħjar, għandu l-ħabta li juża nukleo ta' players u jilab dejjem bihom jew jillimita t-tibdiliet. Issa meta kien ma' Napoli kellu nukleo ta' players mod, meta kien ma' Juventus kulħadd kellu ma' Lazio nukleo ta' players għandu differenti. Nemmen li xorra jkunu hekk, jekk hux Immobile jew Savic jagħmlu differenza, jien nemmen li mhux faċli l-Immobile għall-logħba ta' Sarri, għażdadi hemm jista' tilab b'Mertens quddiem ħafif, kienu ħadd jilab jew il-Dybala, il-logħba ta' Immobile jekk tal-logħba tal-kaxxa. Inkognita. Nemmen l-ħabba u il-komplement ta' staġun mbagħad jiġu ċertu punt li jeħlu, x'inhi jkollu bżonn ibiddel forsi mhux ħajsit jekk jew ma jbiddilx bħalma metu passat ġifieri. Sewa wisq, mela, Marlon u Daniel qed tirrappreżentaw il-klabs rispettivi tagħkom, Juventus Official Fan Club Gozo u Milan Club Malta. Nixtiequ li wkoll tuna ftit l-aħħar aħbarijiet ta' x'inhu jiġri fil-klabs rispettivi tagħkom bħalissa. Nibda bik Marlon u mbagħad ikun jista' jkompli Daniel. Mela, x'inhu jiġri bħalissa manna l-kampanja tat-tesserati miftuħa. Aħna kif tafu aħna Official Fan Club li skritti direttament mal-Juventus, maħniex affiljati ma' klabs oħra Maltin, maħna qegħdin direttament affiljati Torin. Importanti ħafna il-membership,
kif naħseb jgħid Daniel ukoll bħala clubs batejna ħafna dawn l-aħħar staġuni kemm inna magħluqin biss dis-sena minna 7 xhur magħluqin. Il-kera trid titħallas xorta u l-ispejjeż qegħdin hemm xorta. Tifhem, però thank God finanzjarjament qegħdin mhux ħażin, jiġifieri qegħdin club stabbli. Nisperaw li bħala memberships nkomplu nsaħħu fuq is-snin li għaddew. Issinna 15-il sena, klabb uffiċjali. Nisperaw li nkomplu nissaħħu. Daniel? Antonello? Milan Club Malta? Alright, skużani. Mela, Milan Club Malta, bħalma għal jistajt il-kollega tiegħi, sofrejna anka l-biċċa xogħol tal-Covid ta' kulħadd. Aħna konna fil-stadju fejn konna ħaniftu, konna qed naħdmu biex konna premises uffiċjali tal-ista m'għandniex preżentament, ġifieri ħajkonna premises kbar, postajiet, eċetera, imma s-sitwazzjoni tal-Covid tafatna lura wkoll. Il-membership campaign ħatiftaħ fil-ġimgħat li ġejjin, aħna għandna dik il-tradizzjoni li tkun Awwissu Settembru. Li nista' ngħid ukoll li għaddejjin f'applikazzjoni biex niġu reġistrati anke bħala organizzazzjoni volontarja mal-gvern. Nħeġġeġ kulħadd l-iktar mod faċli segwi l-Facebook page tagħna, jinaqgħad magħna bħala klabb kif tkun joħorġu l-membership. Qegħdin naħdmu fuq affarijiet oħra, mhux ħanistax nidħol fid-dettall għax issa memxi uffiċjali, ġifieri aħna l-istess, aħna 41 sena kien kisbal mill-1979 42 sena, ma' affiljati ma' l-Assoċjazzjoni Italjana Milan Club. Forsi kultant nidru kwieti, imma x-xogħol li qed isir ħadd ma jarah minn wara. Infatti aħna anke għandna ħbiberija kbira ma' Radio Rossonera li huma ownership ta' shareholders ta' Milan, tal-piccoli azzjonisti. Għandna relazzjoni tajba mal-Milan, nittamaw li l-relazzjoni fil-qrib istarra f'affarijiet biħad Milanisti f'Malta. Għaliex ta' nista' nitkellem biktar, ġed naħdmu fuq l-affarijiet, imma inħeġġkom segwu l-Facebook page tagħna. U nixtiequ wkoll l-okkażjoni biex insellem branch li għandkom intom Daniel, illi hija l-Milan Ultras Malta, illi wkoll meta Il-Milan Ultras Malta nisma' minant nisma' fuqha speċi nuħu pjaċir b'din l-inizjattiva u nixtieq nieħdu l-okkażjoni biex insellem lil wieħed mill-ultras prominenti tagħkom ukoll li ġielu wkoll f'dan il-programm għal Clayton Zammit iċ-ċomba. Il-ċomba kulħadd jafu ċomba. Ħani klarifika ħaġa għalkemm il-Milan Ultras Malta once li konna il-premises tagħna jerġgħu jimxu fil-premises tagħna. Fil-verità huma grupp indipendenti, ġifieri dawn għandhom il-finanzi għalihom, id-direttivi, il-kapo, kollox għalihom. Hemm ħbiberija kbira ġifieri bejnietna. Jiena nħobb ngħid aħna qisna il-Milan jekk il-Bombinerit ikollna San Siro u għandna l-kurva tagħna wkoll. Forsi fejn mingħajr noħloq polemik il-klabb oħra m'għandhomx il-kurva tagħna jew saħħan sitra ma jħalluhomx joqogħdu bil-wieqfa jiċċelebraw. Il-Milan Ultras Malta jekk il-Bombinerit huma għadhom qed jagħmlu anke permessis partikolari qed jintaqgħu u ġieli jintaqgħu aħna fil-klabb magħhom. Imma jagħtu spettaklu waqt il-logħb. Sinċerament daqs kif ikun jekk jiena meta nara l-logħba magħhom dejjem COVID permitting, l-emozjonijiet li nħosshom kważi mhux l-istess, imma kważi qed ground, ġifieri. Tajjeb wisq, naslu għall-aħħar domanda li hija d-domanda obbligatorja fi programmi tal-bidu tal-istaġun. Min taħsbu li se jirbaħ l-iskudetto f'Mejju li ġej u min taħsbu li se jkunu 300 l-oħra li se jagħmluha fil-UEFA Champions League ta' 22-23. Nibda minn Marlon, Daniel u Jalaq Kenneth. L-ewwel erba'.
Domanda sekka. Mela jiena dejjem naħseb li ħajrbuħ il-Juventus. M'hemmx taħseb. Bħala l-ewwel erba' dis-sena ħajkun hemm taqtija kbira. Jiena ngħid kien hemm il-Juventus, l-Inter, il-Milan. U mbagħad għandek ir-Roma, in-Napli u l-Atalanta. U ma tistax tarmi laqqas il-Lazio. Però naħseb jispuntawa Juventus, Milan, Inter u Atalanta jerġgħu. Daniel. Bema mallon ta' Juve jgħidu il-lik ta' Juventus jgħidu il-lik, jew Inter, Champions League jgħidu Atalanta, Roma, aħna kemm ma naqgħu Serje B importanti. Insomma, qed tkun wis modest. Aħna dik importanti li qegħdin daw it-tim, kemm ma naqgħu Serje B bħalma provajna ma naqgħux is-sena l-oħra, u mbagħad li jiġi riżultat huwa merħba bih. F'swas li forsi nafli mhux qed titkellem Champions League imma Juventus hemm ċans kbir li bir-ritorn tal-Allegri jitilfu Champions League final oħra. Jitilfu Champions League final oħra marlhom forsi ma fimniex. Kienet. Fimtek. Jiena bela kemm ma Marlon u kemm ma Daniel nemmen li Juventus jispiċċaw fl-ewwel post li jieħdu l-lig. Warahom taqtija bejn Inter, Milan u naħseb ukoll li din id-darba fir-raba' post jitlu Roma. Jiena se naqbel ma Kienet u mal-panel li Juventus din is-sena se jieħdu l-kampjonat. Nemmen li Inter għandhom biżżejjed biex jitlu Champions League, il-Milan naħseb jagħmluha wkoll għar-raba' post. Jien se nagħmel azzardu ngħid li Spalletti jirnexxielu jidħol fir-raba' post bit-tim ta' Napoli. Grazzi. Ħallih dal-apprezz. Eżattament. Grazzi lil Marlon, lil Daniel u lil Kenneth li attendaw għal-programm tal-lejla. Grazzi lilek. Grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Il-ġimgħa d-dieħla il-programm l-intervista jerġa' jirritorna bħal dan il-ħin fid-9:15 u din id-darba se nkunu qegħdin niddiskutu il-polots tal-UEFA Champions League illi se jkunu telaw pratikament ftit sigħat qabel fis-sitta jkun hemm iċ-ċerimonja ta' tluħ tal-polots u aħna letteralment se nkun qed nagħmlu dik ir-reazzjoni għal ma' 3 mistednin oħra fuq il-gruppi tal-UEFA Champions League. Infakkarkom biex tkomplu segwu l-kontenut mill-aktar interessanti illi qed ikollna fuq il-netwerk kollu tagħna l-aħbar, aħbarijiet, kummenti, opinjonijiet fuq l-isports ewlenin li aħna nieħdu ħsieb jista' jkunu wkoll liminata jibda jkollna xi interventi bil-stadiums fejn ser ikollna il-kampjonati BOV Premier u BOV Challenge League qegħdin naħdmu fuqha, però jista' jkun li għadha mhux qed niskludi intervent mill-nitaqa li għall-Logos Lima Wanderers kontra Florjana. Mill-bqija għallejla jinsena għafawnek sa' kem nerġaw niltaqaw jien Antonello Bella ma tfadalli xeħli fintikom il-lejl tajjeb, grazzi tal-li segwejtuna u ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.